L-awtur u poeta Emmanuel Mifsud ingħata t-titlu prestiġjuż ta' wieħed mill-lawreati tal-Midalja Ewropea Homer tal-Poeżija u l-Arti. Il-premju li twaqqaf fi Brussell fl-2016 jingħata bħala għarfien lill-awturi Ewropej li jkunu taw kontribut distint fil-letteratura u fl-arti. Il-ġurija faħret xogħol Mifsud għat-tiftix kuraġġuż tiegħu fil-psike tal-bniedem u għal mod kif jesplora relazzjonijiet familjari komplessi u trauma li ħallu warahom. Mifsud spjega li f'kitbietu spiss jiffoka fuq relazzjonijiet familjari u interpersonali li jmorru lil mill-istereotipi tradizzjonali, b'mod partikolari billi juri l-vulnerabilità tar-raġel aktar milli l-immaġni tiegħu bħala figura dejjem b'saħħitha. Għalfejn is-sess suppost potenti b'saħħtu determinat jaf xi jrid mill-ħajja huwa dak is-sess illi le huwa l-iktar li fl-istatistika ta' suwiċidi. Raf dak is-sens allura huwa importanti anke għall-kittieba u dan mhux qed nagħmlu biss illi niffukaw issa fuq ir-raġel mhux kif għamlu l-kittieba ta' qabilna bħala l-entità l-iktar b'saħħitha appuntu l-eroj, imma il-persuna illi għandha ħafna pis qed jafas fuqha u x'aktarx li dal-pis ma tiflaħx għalih. Mifsud qal li dan ir-rikonoxximent huwa ta' sodisfazzjon personali, iżda fl-istess ħin iġib miegħu responsabbiltà akbar peress li kull suċċess internazzjonali jirrifletti wkoll fuq il-letteratura Maltija. U llum il-ġurnata nintebaħ illi jekk jien u oħrajn ħadna unuri u premji internazzjonali jfisser li l-letteratura tagħna qiegħda tinqara min jaf min u dak iġor responsabbiltà. Huwa esprima fiduċja li fil-futur se jkun hemm aktar kittieba Maltin li jkunu jistgħu jaħdmu fil-letteratura bħala professjoni u li jiksbu rikonoxximenti internazzjonali saħansitra akbar. Jien perswas li qatt ikun hemm u mhux hekk biss, jien perswas ukoll illi qatt ikollna kittieba illi jiksbu unuri u premji ħafna ola minn dan. M'għandi ebda dubju fuq hekk. Iċ-ċerimonja tal-għoti tal-Midalja Ewropea Homer se ssir f'Awwissu bil-Ministeru għall-Kultura li se jappoġġja l-parteċipazzjoni ta' Mifsud għal din l-okkażjoni.